il-Prim-ministru Lorenz Gonzi ittra l kamp tal oppozizjoni Joseph Muscat fin qed jiproponi li referendum fuq l-introduzzjoni tad divorzju f'pajjiżna għandu jisir fit-28 ta' Mejju ġej. liġej ittra siru kol referenza għad debattitu li sar bejnietum fis seduti parlamentari u enfasizza li dan is suġġett huwa importanti ferma l-poplu u iż-żewġ meċċeja politiċi għandhom jilħu ftejm u konsens fuq il-metodu li bih isir ir referendum dan minkejja li fuq il-sustanza jistaw ma jaqblux. il, il prim ministru rissa u kol zewċemendi għal-mozzjoni kif imres mill il partit laburista li titlop li għandu jisir referendum. Rigwart id-data ta' referendum, Lorenz Gonzi għal illi dan mandu xieħbat mad jew il l kbira u għal ti proponi ġurnata f Il-mozzjoni l oħra t lil li l-mistoqsija li t l-poplu tkun aktar ġenerika. Il-Prim-Ministru għal il-mistoqsija tibbaza fuq il-Private Member Bill kif imresqa minn Geoffrey Pullicino Orlando illi mux etissi plappoċ tal-maġġoranza tad deputati fil-Kamra tal-Rapprezentanti. Miex l-istess feħma il tal-Movement Iva għad-Divorzju, il-Dottoressa Deborah Schembri illi stqarret dan meta kienet tiġi intervistata fil-program ta' Favorite Channel 60 Minuta. Mela inti tista' tamel mistoqsija inti favur id divorzju Iva jew le? Għun istaqsi li xaħatni, għidlu nti favur, li jena favur id-divorzju kifinu propost, għalix jena ma nishtiqx li id-divorzju jkun jisu xej muxej, taqbatu tiħdu, għom t-filodu dej it mara u mort id-divorzjajt, dak it ta' divorzju ma rridux jena, irrid divorzju iktar responsabli, iktar konservativ, iktar jixbah li l-dak jen fil-Private Members Bill. Mela l-għura li l-min sa ta' millu l-mistoqsija, inti trid id-divorzju iva jew le, mhux ħajkun jista' jirrispondi għal dik id-domanda għaliex l-ewwel mistoqsija li ħajja lura hu, imma sorry tip ta' divorzju qiegħed tipproponi. Il-Prem-ministru qal li kieku kien jipreferi li l-mod kif qed isir dibattitu fuq dan is-suġġett ikun ibbażat aktar fuq il-mudell Irlandiż.